Insemmilkom merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. Illum il-kollega Edward Montebello stħarreġ dwar vizzju. Vizzju illi bniedem partikolari ilu illi ħareġ minnu madwar 10 snin. Qegħdin nitkellmu dwar il-gambling. Naraw. Isma, dik il-gitara li mhux ħażin. Mhux ma tilabhomx. Ma nwettu li nixxielu. Ma jekk terbaħ, tkun tista' tixxiel waħda isbaħ. Taħli xejn. Fittex mur ilagħbhom. Għax ma nħalluhiex li issa naħsbuha ftit ieħor. Il-vizzju tal-logħob tal-azzard huwa wieħed mill-aktar problemi akuti fis-saħħa tal-bniedem. Dan il-vizzju li jaf joħloq eruq ta' problemi oħra wassal lil diversi persuni f'sitwazzjoni tant imwiera. Raġel li issa ilu għal madwar 10 snin li ħareġ mill-vizzju tal-logħob xtaq jitkellem magħna. Minkejja li għammililna ċara li jixtieq jaħbi l-identità tiegħu, spikkat ir-rieda qawwija tiegħu li permezz ta' din l-intervista iwassal messaġġ ta' tama lil dawk li jixtiequ jelbu il-vizzju li ħonoq lilu għal 20 sena. Wara li assugrajnieh li l-identità tiegħu se tiġi protetta, u għalhekk qed nużaw l-isem fittizju ta' Henry, poġġejna bil-qiegħda u Dlong beda jirrakkontarna kif bdiet il-kilba tiegħu għall-logħob, partikolarment fuq il-kaxxi tal-logħob. Ejwa, jiena kont naħdem fil-għaxijiet ġol lokandi u dak iż-żmien lokandi kienu jkunu mimlin bil-kaxxi tal-logħob. Ikkollu kellhom ħafna jilagħbu, speċjalment dawn l-Arab, ħin kollu jilagħbu. U kunu għaluli li dek kif tal-deżatti hemmhekk, manager tal-isma li dawn tmissomx, dawn mhux għalik, dawn qegħdin l-barrani biex għandna naqlaw lira minnhom. U kien hemm darba wieħed ħajjarni għallu wieħed xi ħaġa ġab magħna nżomma da qalbi. U tajtu xi ħaġa, u rbaħna, għallet kif nerku. Jistqar magħna li minn hemm il-quddiem baqa' sejjer u beda jilgħab b'mod regolarment biex saħansitra spiċċa jagħmel azzjoni li tilfitlu xogħlu. Darba minnhom laqqas kelli flus, qabatt u ħadd mill-cash register tal-lukanda, firmajt ta' passi kien hemm xi ħadd talabni xi flus u bdejt nabbihom u xorta merbaħx għax il-kaxxi tal-logħob kien jgħaddi isu ċertu żmien, ċertu ħin minnhom dawn. Iżjed ma tilgħu ma tieħu joħroġ il-logħob. Henry jgħid minkejja li kien fortunatu sab xogħol ieħor f'temp qasir spiċċa skjaf tal-vizzju tal-logħob bil-flus. Kull mument liberu li kien ikollu kien imur jilagħbhom u minkejja laqqat ma qal xejn lill-familja tiegħu din indunat u dejjem kienet tappoġġ għalih. Wara snin twal għaddej magħna qasam l-esperjenza ta' meta ddeċida bis-serjetà li jrid jieqaf minn dan il-vizzju. Jiena m'iniex reliġjuż. Però l-Ispirtu Santu nimmen ħafna bih u nibda minnu. U ma ninsija qatt kont għandi kif labt il-flus, ġejt qudiem il-Knisja, qudiem Knisja, qedtu Spiritu Santu qedtu ejni, qedtu ħanoħroġ minn dal-vizzju, qedtu naħlef bik u naħlef bil-familja, lekk miskaxxa mur kontra l-kelma tiegħek u kontra l-familja. U dak il-ħin hekk isni ħassejt xi ħaġa tajba fija, però bżajt. Qed tista' qed naraw kien żommixti il-biċċa xogħol bżomma. Henry jgħidilna li r-rieda tiegħu issa kienet ferm qawwija wara li ħajtu tħarbtet għal kollox. Madankollu ġo fih xorta baqa' jisma' lil kaxxi tal-logħob isejħulu biex ikompli jilagħbhom. U l-għada, mort ix-xogħol normali, qed tista' noħroġ nimxi naqra. U bdejt nimxi u bej kont nilab. Għasaħaq wasaltem kont il-bot minn hemmhekk. Bdejt nisma' xi ħadd ikellimni. Nisimgħu jkellim ta' issa idħol ilha b'xi ħaġa, żgur tilbaħ. U bdejt niffajtja. Ngħidlek id-dritt waqaft, ngħajjat, ngħid isma' lili ħallel bil-kwiet għax mhux se nilab jien. B'sens ta' sodisfazzjon, Henry jgħid li wara rnexxielu joħroġ mill-vizzju tal-logħob anke meta l-għajnuna għal din il-problema kienet tista' tgħid ineżistenti. Fil-waqt li jisħaq li l-lum hawn iżjed għajnuna, jgħid ukoll li t-tentazzjonijiet huma ferm ikbar bil-logħob tal-azzard qed isir anki aċċessibbli fuq l-internet. Għalhekk, Henry appella lil dawk li jinsabu taħt il-vizzju tal-logħob jew lil qraba tagħhom biex iċemplu fuq il-helpline apposta
1777. Dan in-numru li tnieda f'Settembru li għadda minn The Responsible Gaming Foundation għandu referenza ċara għal kaxxi tal-lob u tripletta tan-numru 7. Iżda li lim minn dan is-servizz tajnuna, Henry jalaq l-intervista b'messaġġ qawwi dwar in-natura tal-laba. Gambler, is always a loser, kif nitħattu. Jiena niċċallenġa min irid li jekk jgħidilna gambler u rebbieħ qiegħed minn fuq, nilu mhux vera, nilu ma tagħtid niċċallenġjak. Għax inti llum erbaħ 10 liri. Però qabel ma tafx kemm kibt. Dak illi kellu jkun ċelebrazzjoni ta' eluq snin ħabiba ta' kelli spiċċa fi ħmar il-lejl. Kelli mini, kelli hija waħda miż-żgħażagħ li kienu involuti fl-inċident f'Paċeville fejn madwar xarejn ilu ċeda taraċ. Kelli għadha qed il-konsegwenzi kif se naraw. Nitkellem fuq jisu jiġuni flashbacks u hekk nkun ħanisna naqbad nibki mhux ħaġa sabiħa. Għaddew xarejn mill-inċident f'Paċeville li ħasat lil bosta. Iżda din it-tfajla bl-isem ta' Kelly mhux faċli tinsieħ. Dan għaliex mill-aħħar 8 ġimgħat 7 minnhom għaddietom Mater Dei. Għal Kelly li għandha 16-il sena dak il-lejl kellu jkun wieħed ta' divertiment. Il-ħsieb kien li flimkien ma' sħaba tiċċelebra eluq snin ħabibta. Iżda l-atmosfera ta' wuri malajr inbidlet meta fl-isfond ta' mużika tajjat u rassa ta' nies bdiet tisma' ħafna twerżieq. Twerżieq ta' persuni li pruvaw joħorġu mill-istabiliment. Fid-dawn li dan il-kajos inqala lejl biss wara l-attakki mdemmija f'Pariġi, l-ewwel ħsieb marem. Jiena ħsibt li ġew l-ISIS peress li lejliet kienu għadhom kif attakkaw għattillaħ għat ġew l-ISIS Malta, tissa jek ma mmurċu issa hawnhekk xorta joqtluni huma speċi. Ekku biża probabli għalhekk kien hemm ħafna ġen. Għalb il-ħafna storbju għajjat, Kelly semed vuċijiet jgħidu li xi ħadd tefa' xi gass fl-istabiliment li qed jiddeskrivi l-atmosfera drammatika ta' dak il-ħin. Ħafna nies, kulħadd li joħroġ mill-istess bieb. Mbagħad wara ftit bdejt nieżla bil-mod it-taraċ u jisni ħan niġi ċatta mal-art. U mbagħad hekk kif jibdew jofġu fuqi n-nies infaqa l-ħġieġ u xin kont qed inżomm mar-rejl. U ħares l-isfer u daqshekk u għajt. Il-puġaman tat-taraċ tal-ħġieġ ċeda. Kelly tibqa' niżla miegħu u tispiċċa ħdejn stabiliment ieħor. L-ewwel reazzjoni tagħha kienet li ċempel lill-omma. ċemplet li t-tifla istess fis-sena 10 u dak il-ħin bdejt nisma' għajnuni u xeba twerżieq u jiena ovvja ma kontx naf x'ġara. Dak il-ħin immaġinajt wara li hemm il-van. Immaġinajt li il-van ma marx u qed jirrejpja xi ħadd. Mill-perspettiva ta' Marisa tkellmet magħna dwar il-vjaġġ ta' binta tul dawn l-aħħar ġimgħat. Fl-istess lejn tal-inċident, Kelly għaddiet mill-ewwel operazzjoni. Għaddet il-jum l-isptar Mater Dei u t-tnejn marret lura d-dar. Ma raqdietx, kienet muġuqa, kellha l-addeni, imliet il-kuritur u t-taraċ tad-dar bid-demm. Il-ġenituri tagħha ħaduha ċ-ċentru tas-saħħa, minn hemm batuha tiġri lejn l-isptar. Kif wasanna l-emerġenza, ħadniha bl-ambulanza għax għadlu ma nixtuqux intu għakedda oħra fil-karozza, għax fil-karozza ma setax titla'. Għamlu l-addeni, heartbeat, mit-tabib mill-ewwel nimmaġina induna x'għandha, però għalina rridu nagħmlu further tests. It-testijiet irriżultaw li l-laħam f'siq Kelly beda jmut u kellha wkoll fjammazzjoni. U bdew ituna aħbar ftit. Rridu naperawla, naraw x'nistgħu nneħħu. Il-laħam qed imut, bida jdaħli l-labar ma bdiex tħossom, dani baqa' tiela. Insomma, wasal għal-konklużjoni li jiena mill-ewwel fimtu x'irid jgħid li li tneħħila hawnhekk kollu. F'temp ta' ftit jiem Kelly sabet ruħha tipprepara għat-tieni operazzjoni. Waħda serja ħafna li damet madwar 3 sigħat. Għalli ħaffirnilha kemm nistgħu, għalli kellna naħħula biċċa mill-masil, qed ħadd imxi,
Għalli l-masil m'għandux ikun problema. Għalli nitolbu li tkun stabbli dal-lejl, għalli u tgħix. Kif għalli hekk jien għalli niżilni għal ITU. U taf inti, reġa' taqhom kif tkun. Fit-taqsima tal-kura intensiva, Kelly tispjega kif sabet xena tal-waħx li ħallita bla kliem. Binta kienet mimlija pajpijiet, imdawra bit-tobba u infermiera li bdew jagħtu għad-demm u l-ossiġnu. Fil-waqt li operazzjoni bdiet wassal għal-oħra. Kienet tkun imwerra kon għamlu li ma norqdux. Jiena u r-raġel nqsamna 7 ġimgħat kull jum irqadna hemm. Jiena llum dħalt tax-xogħol, xarej sħaħ hemmhekk ma mortx ix-xogħol għax ħassejt li għandha bżonni kemm moralment u kemm fiżikament. Wara l-aħħar operazzjoni, Kelly kellha toqgħod 3 ġimgħat fis-sodda taħt is-superviżjoni ta' tim mediku fl-isptar. Ġimgħa minnhom għamlithom fis-sodda u 15 minnhom bdiet tqum tinħasel u tagħmel toilet biss. U ġifieri mill-kamra ma setax toħroġ inħabba infections. Però inti daw 3 ġimgħat tertiq ta' qalb tibżal ta' tifjammala, tibżal ħajjitla l-għaddeni. Id-dwejja li qabdu għall-isptar waslu biex spiċċat tiddeskrivi l-kamra li kienet fiha bħala ċella tal-ħabs fejn tara dejjem l-istess 4 ħitan. Domt 7 ġimgħat l-isptar. Minn kollox huwa affarijiet li qatt ma stajt nimmaġina li ħanaddi minnhom. Operazzjonijiet, change of dressings tal-biża, ġifieri vera kont imweġġa x'kienu jeħlu miegħi u hekk jdiqalawhom. Dan l-inċident iżvela wkoll ir-realtà kifra ta' tfal taħt l-età li frekwentaw dan il-post illegalment. Il-kummenti fuq siti soċjali bħal Facebook u l-ġudizzju ta' ċerti nies ma naqsux. Jiena ħassejt li jiena ta' 16 sena kont noħroġ u t-tifla ma stajtx inżomma magħluqa għadha kemm bdiet toħroġ ġifieri jekk tħarġet telat paċe fil-4 darbiet. U ma nħoss li fejn morrux, forsi hemm min jgħidlek tmur tara film jew tmur belt, imma kemm ħaddhom tmur hemmhekk l-istess. U belt xa toqgħod tagħmel, McDonald's, Burger King xa toqgħod tagħmel. Ġalla darba Kelly terġa' tqum fuq saqajja u tħossha xi ftit aħjar. Kif se tkun ir-reazzjoni Tomma meta saqsija biex terġa' titla' paċi fil? Imbeżza. Ibsa. Paċe fil huwa dak li hu, però sfortunatament jisu għandna hemmhekk biss fejn imorru żgħażagħ. Iżda wara kollox, wara trauma bħal din, Kelly se terġa' tkun trid tmur f'dan il-post. Ma jħajjarnix. Ma nixtieqx nerġa' mmur. U bħalli kieku dawn l-aħħar ġimgħat kienu ħolma kera, Marisa tiddeskrivi l-avveniment traġiku li għaddiet minnu binta bħala wieħed sfortunat. Kien accident żventurat, ma ħassejtx li kellha tgħaddi minnu, tanda 16-il sena. It-tfajla għadha ħatibda l-ħajja. Saqajja ili, ġifieri di tkun ristretta fis-sajf x'tista' tilbes, fejn tista' tmur, kif tista' tgħum, tilfet xarej skola, tlif xarej paga. It-tfajla tistqar li għalkemm hemm xejn sabiħ dwar dan l-inċident traġiku tħossi li immatura. Sirt inħares lejn ħajja b'mod iktar differenti. Pereżempju hekk qabel kont ingerger fuq ħaġa żgħira, vera ngħid u għalhekk Kelly, vera prezza li għal-inqas qed tgħixaw u għadek b'saħħtek. Il-messaġġ ta' Kelly hu li ħadd qatt m'għandu jaqta' qalbu. Tajt li wara kull esperjenza negattiva ma' kull ġurnata tagħmel progress. Tibżal saħħtek u mhux toqgħod tisti pereżempju sħabek jgħidulek u jara l-oħra. Li tħoss li għandek inti komda tagħmel. Il-programmi kollha news.mt imxandra sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Nissuġġerilkom ukoll li żżuru il-paġna tagħna fuq Facebook. Intant grazzi tal-li lejla irġajtu kontu magħna. L-kumplament tas-sera tat-tajba.